Is-sit www.kennetvella.com u l-filmati li tinwaslulkom permezz ta' dan is-sit huma miġuba lilkom bix-xewqa tajba ta' Malta Racing Club, l-assoċjazzjoni li torganizza t-tiġrid ta' żwiemel f'pajjiżna fil-korsa tal-Marsa. www.maltaracingclub.com Kennetvella jisellmilkom u jilqakom għat trasmissjoni ta' tiġrijiet li ġew imtella fil-korsa tal-Marsa il-ħadd 2 ta' frar waqt it-tielet laqgħa tal-istaġun laqgħa li kienet tikkonsisti minn 10 tiġrijiet kollha l-żwiemel ta' trott kien hemm ukoll tiġrija tal-ponijiet misjuqa wkoll minn tfal. Spikkaw l-aktar ukoll is-sensiela ta' 8 heats mill-kampjonat assikura kampjonat tal-żwiemel tal-klassi bronze, l-ewwel kampjonat għal dan l-istaġun fuq distanza ta' 2140 metru b'32 żiemel jikkwalifikaw ukoll għal fażi tas-semifinali. Intant il-laqgħa tiftaħ din l-ewwel tiġrija waħda normali tal-klassi silver fuq distanza ta' 2640 metru fejn hawnhekk kellna binwet lil debuttant Franċiż ta' 10 snin Atut Hawfur misjuq minn Noel Baldacchino. Mbagħad insibu wkoll bil-numru 2 l-Libday Credit ta' Jean-Claude Vassallo bit-3 Driad Boko, Andrew Farrugia bl-4 Sharif America, Matthew Sammut bil-5 Surod Cornelier, Charlie Camilleri bil-6 Sitkarot Tony De Manuele, bis-7 debuttanta Svediża ta' 7 snin Unona misjuqa minn Clifford T. Calleja bit-8 Alistair Dusuret anki dan ġdid ta' 10 snin taħt il-gwida ta' James Carabot bid-9 Demon De Babel, Rodney Gad bl-10 Urbek Dry, Brian Zammit bil-11 Albatros Rainbow, Mark Mifsud bit-12 Zimel ġdid Svediż ta' 10 snin Tajer Bushon, Jesmar Gafaw bit-13 Medneo taħt il-gwida wkoll ta' Sean Portelli. Tiġrija li hawnhekk kellna l-bidu tajjeb fost l-oħrajn għal dan iż-żiemel ta' Jesmar Gafa, Tajer Bushon, flimkien Mandru Farrugia b'Driad Boko u Noel Baldacchino Batut Hawfur, mbagħad kien Noel Baldacchino li mar qudiem Batut Hawfur li qed naraw ukoll witti triqu tilgħu wkoll tnejn fuq naħa ta' barra Charlie Camilleri permezz ta' Surodu Cornelier, mbagħad fit-tielet post jinżel Tajer Bushon segwit ukoll fir-raba' pożizzjoni minn numru 3 ġifieri Driad Boko ta' Andrew Farrugia u tiġrija tajba wkoll qed ikollu James Carabot bin-numru 8 Alistair Dusuret. Dawn iż-żwiemel għadhom kemm qabdu wkoll il-kurva tal-lemin tagħna fejn issa nistennew li dawn il-parteċipanti jaqbdu wkoll l-aħħar 900 metru tagħhom fejn naraw dejjem lil Surodu Cornelier li issa tipprova wkoll imur fl-ewwel pożizzjoni. Surodu Cornelier segwit ukoll mill-istess Atut Hawfur li kien qiegħed jokkupa l-ewwel pożizzjoni u mbagħad ir-reazzjoni ta' Tajer Bushon l-istess ukoll reazzjoni fuq nata barra qiegħed iwettaqa James Carabot permezz ukoll tan-numru 8 Alistair Dusuret meta dawn iż-żwiemel jonqoshom biss li jduru anki biex jaffrontaw id-dritta finali naraw kif ħadd iżvolġi din it-tiġrija fl-aħħar ftit metri tagħha fejn naraw ukoll l-avvanz ta' Tajer Bushon fuq in-naħa ta' barra tilgħu wkoll Alistair Dusuret u naraw ukoll reazzjoni tal-Libday Credit però rebħat murant Tajer Bushon qudiem Alistair Dusuret fit-tielet post Libday Credit u fir-raba' post Surodu Cornelier. The Equestrian Haven, il-ħanut ta' Niger li fih issibu dak kollu li għandkom bżonn għaż-żwiemel tagħkom. Inġenji, tamir għall-ġerrejja, supplimenti, ħwejjeġ u rigali b'tem ekwestra. Issibu wkoll sriken, karrijiet u għajnuna fix-xiri ta' żwiemel barra li norganizzaw ukoll it-trasport ta' żwiemel minn u lejn Malta. Il-ħanut The Equestrian Haven issibuh faċilment fit-triq ħalfar li mill-ajruport twassal għal Freeport. Għal aktar informazzjoni ċempel 2165-2088 jew 9942 4170 9942
4170. Tistgħu wkoll iżżuru l-paġna tal-Facebook The Equestrian Haven. Tibda wkoll hawnhekk it-tieni tiġrija l-ewwel heat mill-kampjonat għas-Sikura, l-ewwel kampjonat għal dan l-istaġun 2020 għal żwiemel tal-klassi bronz fuq distanza ta' 2140 metru. Fi hawnhekk għandna b'numru l Rodrigo u Raymond Xkembri bit-tnejn Djari Dut, Clayton Sejkel bit-tliet ta' Baron du Citrus, Nikolas Kawki bl-4 Valjant Marco Rodnigad bil-5 Azdeker Ċali Camilleri bis-6 Udjain Brian Zamid bis-7 Atomic Julian Anton Kassar bit-8 Missidel Sandro Kutajjar bid-9 Verjak Hulinwa James Falzon bl-10 Lark Rolling Stone Clint Vassallo bil-11 Eros Darpet taħt il-gwida ta' Noel Baldacchino. Tiġrija illi hawnhekk kellna l-bidu tajjeb għal Ċali Camilleri permezz ta' numru 5 As Deker illi rajni jiftaħ vantaġġ ta' madwar żewġ tulijiet fuq Raymond Xkembri b'Rodrigo li jinsab fit-tieni post u mbagħad fit-tielet pożizzjoni tul waraj qed naraw ukoll Rodney Gat u numru 4 Valiant Marco. Mbagħad wara Valiant Marco jitilgħu aktar żwiemel meta dawn il-parteċipanti qed iduru għal darbora minn qudiemna. Infakkarkom li minn din l-ewwel heat l-ewwel 4 żwiemel biss iridu jikkwalifikaw għal fażi ta' semifinali. Id-dawra bissa tmiem u As Deker għadu jżomm l-ewwel post. Ikun As Deker fl-ewwel pożizzjoni segwi dejjem minn Rodrigo u anki Valiant Marco mbattila wkoll minn warajhom ukoll qed naraw il-Noel Baldacchino permezz ta' numru 11 Eros Darpet illi Noel ukoll li jagħti tella lil dan iż-żiemel fir-raba' pożizzjoni jekk kif issa wkoll naraw li dawn iż-żwiemel qegħdin jaqbdu dritta tal-faċċata tagħna fejn As Deker kollu wkoll l-isfida denja dal-waqt ta' Valiant Marco. As Deker, Valiant Marco jibda wkoll iżid fil-ġiri Noel Baldacchino, Beros, Darpet, u mbagħad hemm ukoll Rodrigo, ma dawn għadna li semmejt qed jitla' ukoll bħalissa Nikolas Kawki permezz ta' Baron du Citrus kif imiss li naqbdu l-aħħar 200 metru għal dawn iż-żwiemel. Bas Deker jibqa' jżomm dejjem l-ewwel post, segwit minn Valiant Marco, id-dritta finali, nkunu magħrufa l-ewwel żwiemel li se jagħmlu għas-semifinali ta' dan il-kampjonat As-Sikura. As Deker qiegħed kompletament jieqaf, qiegħed imur ukoll quddiem issa il-żiemel bil-numru 4 Valiant Marco, l-attakk ukoll ta' Noel Baldacchino jirnexxielu fl-aħħar metri. Noel Baldacchino jmur quddiem Beros Darpet li jitem l-ewwel minn Valiant Marco like a Rolling Stone u fit-tielet post jispiċċaw wkoll forsi il-żiemel bin-numru 3 Baron du Citrus. Imħatri fuq tiġrijiet fir-Renju Unit u anki fl-Iżvezja permezz ta' UBET, British and Irish Horse Racing u Moldco Lotteries. Idħol ukoll fis-sit uffiċjali ta' Moldco Lotteries jew kella irrikorri fl-iktar fera viċin tagħkom ta' imħatri u distributuri tal-luttu ta' Moldco Lotteries għal imħatri fuq tiġrijiet fir-Renju Unit u fl-Iżvezja. Immissu koll li nagħtu ħarsa lejn it-tielet tiġrija tieni heat mill-kampjonat As-Sikura l-żwiemel dejjem tal-klassi bronz fuq distanza ta' 2140 metru. Fi hawnhekk għandna bil-numru 1 lil Isle Duclos ta' Brian Debono, bil-numru 2 Dream of Dupa Jason Cordina, bit-3 4 lejn Joseph Sherry bl-4 artist Dalis Semanattard, bil-5 Bien Heureux Clint Vassallo, bis-6 First Express Mark Desira, bis-7 Sneak Peek Godwin Gatt, bit-8 Vilmer West Tony Tanti, bid-9 Capello Vici Kurt Saliba, bl-10 Xaxuter Christian Vassallo, bil-11 Cabridu Bullej taħt il-gwida ta' Charles Camilleri. Tiġrija li fija kellna l-bidu tajjeb pa' numru 8 Vilmer West ta' Tony Tanti li rajni jibda tajjeb flimkien ukoll ma' numru 4 Artist Dalis ta' Emma Nattard, però eventualment kellna wkoll
il-kambjament fl-ewwel pożizzjonijiet, speċjalment meta bdew ġejjin reazzjonijiet ta' żwiemel bħal Aigli Dukla ta' Brian Debono kif ukoll ta' Xaxuter u Christian Vassallo kif issa wkoll naraw anki l-avvanz fuq naħa ta' barra ta' Kert Saliba permezz ta' numru 9 Capello Vici. Ikun Capello Vici li attwalment jagħti imur fl-ewwel pożizzjoni jkun segwit ukoll minn numru 11 Kabri Dubulej, u mbagħad wara Kabri Dubulej jitla anki numru 1 Aigli Dukla ta' Brian Debono, segwit ukoll minn Bjan Huru b'dawn iż-żwiemel għadhom kemm daru wkoll il-kurva tal-lemin tagħna jatla wkoll fir-raba' pożizzjoni Mark Desira bin-numru 6 First Express, u mbagħad wara First Express nerġgħu naraw ukoll reazzjoni ta' Emanat Tart u numru 4 Artist Dalis kif issa naraw li ħajkun l-aħħar 500 metru għal dawn iż-żwiemel tal-klassi bronz. Issa t-tiġrija hija waħda nċerta ferm b'taqtija u dwell eċċitanti fl-ewwel pożizzjonijiet bejn Capello Vici u anki Kabri Dubulej. Naraw ukoll warahom lil Bjan Huru, mbagħad nerġgħu naraw ukoll il-Aigli Dukla li għadu jżomm ukoll raba' pożizzjoni attakka fuq naħa barra jipprova Bjan Huru imur tlieta fuq naħa barra meta indura l-aħħar 200 metru biss ta' din it-tiġrija. Bjan Huru jattakka jirnexxielu propju issa imur fl-ewwel pożizzjoni Bjan Huru, però temm Capello Vici u rebħa it-tmurant Bjan Huru minn Capello Vici fit-tielet pożizzjoni in-numru 1 Aigli Dukla segwit minn Kabri Dubulej. Għal prodotti ta' kwalità għaż-żimel tiegħek irrikorri għand Sean P ta' Zoppardi u Jeffrey Sherry ta' SPJ Feeds. Foreign Equine Products. Għal kull tip ta' prodotti ta' kwalità għaż-żwiemel tiegħek direttament mill-Irlanda. Kraft. Ikkunsidrat il-ġwies numru 1 fl-Skandinavja u fost l-aktar imfittxija fid-dinja. Spillers. Ġwies u prodotti naturali oħra ta' kwalità għaż-żiemel tiegħek. Red Mills. Ġwies imfittex mill-aqwa trainers Ingliżi u Amerikani. Svenska Fodder għal kull tip ta' ikel u ġwies tal-ogħla livell direttament mill-Iskandinavja. Dawn il-prodotti flimkien ma' oħrajn issibuhom għand SPJ Feeds ta' Sean P ta' Zoppardi u Jeffrey Sherry. ċemplulhom fuq 9980 38 70 9980 3870 jew 2701 38 70 2701 3870. SPJ Feeds għal bżonnijiet tiegħek. Induru wkoll raba' ħit, anzi t-tielet ħit, raba' tiġrija dejjem tal-klassi bronz, dejjem fuq distanza ta' 2140 metru. Fjawnek għandna Benoit l-Zenit Karsk u Clint Vassallo bit-tnejn xatejn deċal Sem Kassar. U mbagħad insibu wkoll bil-numru 3 lil Valman de Joflo, Aron Vella bl-4 Devil Borko, Rodney Gad bil-5 u Golin Durib, Kerstin Ġalance bis-6 Gatania Lori Borg, bis-7 Seljandu Korbon, Anthony Kurmi bit-8 Kadum Rock, Noel Baldacchino bid-9 Kirby Duxit, Anthony Zammit bl-10 Khali Magdalene, Charlton Gauci u bil-11 Cyrus Delacour. Issewi ikun Paolo Gallia. Tiġrija li hawnhekk diġà tilfet żewġ protagonisti taħan, numru 10 Khali Magdalene u numru 2 Xatejn Deċal li ġew skwalifikati wara li kellhom ftit ta' diffikultà fl-ewwel metri ta' tiġrija, però intant kellna l-bidu tajjeb għal Zenit Karsk ta' Clint Vassallo flimkien ukoll ma' Rodney Gatt u Devil Boko u anki Kerstin Ġalance Bugolin Durib. Dawn it-tlieta kienu l-aktar b'saħħithom wara l-karozza tatlu u ħadu mal-ewwel pożizzjoni attraenti kif ingħata l-bidu uffiċjali. Fil-fatt aħjar minn daw kollha kien Rodney Gatt permezz ukoll ta' Devil Boko li qed narawh fl-ewwel pożizzjoni dawra mit-tmiem, segwit ukoll minn Kadum Rock ta' Noel Baldacchino. Mbagħad wara Kadum Rock naraw ukoll il-żimel ta' Clint Vassallo Zenit Karsk segwit minn Sejlan du Corbon li qiegħed jitla
fir-raba' pożizzjoni jekk kif issa wkoll dawn iż-żwiemel għadhom kemm daru wkoll il-kurva tal-lemin tagħna jaqbdu dritta tal-faċċata tagħna dawn iż-żwiemel tal-klassi brons kif dejjem ikollna quddiem propju lil Rodney Gatt permezz ukoll ta' Devil Boko. Ikun Devil Boko li s'issa irnexxielu jibqa' jżomm l-ewwel post għalkemm qed ikollu wkoll assedju tista' tgħid kemm minn Noel Baldacchino b'Kadum Rock u Clint Vassallo permezz ukoll ta' Zenit Cars kumbat wara Zenit Cars kien nerġgħu naraw ukoll il-sejlan Du Corbon kif issa imiss li dawn iż-żwiema li duru għall-aħħar ftit metri għat-tmiem naraw l-aħħar ftit battuti ta' din it-tiġrija meta Noel Baldacchino jipprova jieħu it-tieni suċċess tiegħu llum wara nofsinhar bħal kif qed jagħmel ukoll jipprova Clint Vassallo, però Noel Baldacchino iżomm l-ewwel post u jirnexxielu it-temm rebbieħ f'ħid oħra Noel Baldacchino permezz ta' Kadum Rock u dim Zenit Cars Devil Boko u fir-raba' post Cyrus Delacour. Marindex Trophies ta' Zejtun. Marindex Trophies ta' 2 Sir Paul Boffa Avenue ta' Zejtun għal trofej sbieħ fl-okkażjoni speċjali. Irrikorru għand Marindex Trophies jew inkella ċemplulhom fuq 21 67 3928 2167 3928 jew 27 67 39 28 2767 3928. Il-ħames tiġrija kienet ir-rabaħit dejjem il-kampjonat tas-sikura tal-bronz fejn kellna binwet l-Dehand u Rodney Gatt bit-2 Balzan u Dylan Gatt bit-3 rekordu Meksik Marvin Kauki u mbagħad sibna wkoll bil-numru 4 lil-runway ta' Alan Barun bil-5 Bone Machine u Franz Tanti bis-6 Mozzjon Bixxuve Charlie Camilleri bi-7 Skogan Slotten, John Vella bi-8 Zimel ġdid Franċiż ta' 8 snin Kamland u Clint Vassallo bi-9 Turbiljon, Dylan Baldacchino bl-10 Mr. Planner, Jean-Paul Polidano bil-11 Dixu Montaval taħt il-gwida ta' Charlie De Giorgio. Tiġrija li hawnhekk kellna l-bidu tajjeb għal dan iż-żiemel ta' Charlie Camilleri, jiġifieri il-żiemel bi-numru 6 Emozzjon Bixxuve il-rajnija tibda tajjeb, però mal-ewwel imbagħad ikollna ir-reazzjoni ta' aktar parteċipanti f'din tiġrija fuq distanza ta' 2140 metru bl-ewwel 4 żwiemel iridu jikkwalifikaw għas-semifinali biex jingħaqdu wkoll mal-kumplament ta' żwiemel li se jkun diġà kwalifikaw propju għal fażi li jmiss ta' dan il-kampjonat. Iż-żwiemel tal-klassi bronz iduru għal darb'oħra minn qudiemna 1000 metru bissa tmiem u fl-ewwel pożizzjoni issa qegħdin tinnutaw komdu numru 3 rekordu Meksik ta' Marvin Kauki li qed ikun segwit mill-numru 2 Balzan ta' Dylan Gatt u mbagħad wara Balzan jgħat javvanza wkoll Charlie Camilleri b'Emozzjon Bixxuve segwit ukoll minn Charlie De Giorgio b'Dixu Montaval kif dawn żwiemel daru wkoll il-kurva tal-lemin għalhekk dan ifisser li jonqos biss 900 metru għat minn Marvin Kauki jipprova kemm jista' jikkontrolla l-rekordu Meksik dan iż-żiemel veteran ta' 15-il sena iżommu kemm jista' fuq idejh biex anki jkollu biżżejjed enerġija għall-aħħar metri għalkemm issa tilajn diversi żwiemel fosthom Gianni Vella permezz ukoll tad-debba tiegħu Skogans Lotten u għatem Charlie Camilleri fit-tieni post permezz ta' Emozzjon Bixxuve kif dawn iż-żwiemel issa jonqoshom illi jaqbdu l-aħħar 300 metru tagħhom dejjem ikollna lil rekord du Meksik li jżomm l-ewwel pożizzjoni għal parti twila tad-distanza Marvin Kauki madankollu issa ġej ukoll attakk fuq il-naħa ta' barra minn sewwi ieħor mill-gżira ta' tliet għoljiet il-gżira Uċija Gianni Vella bin-numru 7 Skogan Slotten u Marvin Kauki b'rekord du Meksik u f'din it-taqtija bej żewġ sewwi għawċin itemm l-ewwel Marvin Kauki b'rekord du Meksik minn Skogan Slotten Emozzjon Bixxuve u fir-raba' post The Hand. Equine Supreme, prodotti Italjani ta' kwalità għaż-żwiemel tiegħek bi prezzijiet ukoll tajbin. Equine Supreme,
Għal aktar informazzjoni irrikorru fil-ħanut ta' David Ellul li jinsab ukoll viċin il-Korsa tal-Marsa. Equine Supreme, prodotti Taljani ta' kwalità għaż-żwiemel tiegħek. Il-ħin ukoll induru għal 6 ġrija l-5 ħid dejjem tal-kampjonat tal-klassi bronz fejn hawnhekk għandna b'numret l-Odessa Xeri ta' Marku De Bono bit-2 Ġindu Buisson, Redent Marro bit-3 Riccio Laġett, Anton Kassar, Mbagħad insibu wkoll bin-numru 4 debuttant Franċiż ta' 8 snin Kalin Laravel, Noel Baldacchino bil-5 Viulil, Eric Bezzina bis-6 Largo Launcher, Darren Grima bis-7 MT Jewel, Mark Bonnici bit-8 Viv Lalufjat, Charlie De Giorgio bid-9 Andrea Filu, Paolo Gallia bl-10 Teo Delandiar, Mark Mifsud u bil-11 Vesuv Dodissej taħt il-gwida ta' Ġezmar Gafam. Tiġrija li hawnhekk il-bidu tajjeb ikun għal Darren Grima bl-Largo Launcher li qed naraw ukoll jibda tajjeb ikun segwit minn numru 7 MT Jewel ta' Mark Bonnici u mbagħad naraw ukoll reazzjoni ta' aktar żwiemel li tilajn min-naħat ta' wara fosthom Paolo Gallia permezz ta' numru 9 Andrea Filu illi qed naraw il-Paolo ukoll li poġġi lil dan iż-żiemel fl-ewwel pożizzjoni bħalissa. Infakarkom li anki minn hawnhekk 4 biss iridu jikkwalifikaw għal fażi ta' semifinali ta' dan il-kampjonat. Kampjonat li qed jiġi organizzat bħala l-ewwel wieħed li għandna għal dan l-istaġun 2020 bda wara mit-tmiem ikollna dejjem lil Andrea Filu. Ikun Andrea Filu segwit fit-tieni pożizzjoni minn numru 11 Vesuv Dodissej u mbagħad jitlanki Viulil segwit ukoll minn Riccio Laġett b'dawn iż-żwiemel għadhom kemm daru wkoll il-kurva tal-lemin tagħna għal darba oħra jmiss li issa dawn iż-żwiemel jaqbdu ukoll dritta tal-faċċata tagħna 5 ħid li tidher li tkun waħda insidjuża ferm għal dawn iż-żwiemel tal-klassi bronz, speċjalment minn ħatta wara jibdew tilajn Redent Magro b'numru 2 Ġindu Buisson hemm ukoll reazzjoni f'waqta tal-żiemel ta' Mark Mifsud numru 10 Teo Delandiar li qed jipprova wkoll jagħmel reazzjoni fuq il-naħa ta' ġewwa, anzi fuq in-naħa ta' barra meta issa jmiss l-aħħar 300 metru jibqa' Paolo Gallia fl-ewwel post permezz ta' Andrea Filu. Ikun Andrea Filu, però tila wkoll is-sanki Mark Bonnici permezz ukoll ta' MT Jewel b'dawn iż-żwiemel li duru issa biex jaqbdu dritta finali tagħhom fejn naraw l-MT Jewel jagħmel l-attakk tiegħu fuq Andrea Filu hemm ukoll Eric Bezzina permezz ta' Viulil, ikun Viulil u Eric li qed jattakkaw propju tajjeb fl-aħħar metri u rebħa it-tmur hawnhekk għand Eric Bezzina permezz ta' Viulil u dim Andrea Filu fit-tielet post Odessa Xeri u fir-raba' post Largo Launcher. Għandek bżonn tagħmel kuntatt ma' xi sit, sewwieq, trainer fi Franza, l-Italja, l-Iżvezja jew f'xi pajjiż ieħor Ewropew? Għandek bżonn ukoll forsi takkwista xi ritratt jew xi filmat taż-żiemel tiegħek meta kien għadu jiġri barra minn xtutna? Jew inkella għandek xi diffikultà bid-dokumenti taż-żiemel tiegħek? Nistgħu ngħinuk. Għamel kuntatt magħna u aħna nippruvaw nagħtuk l-assistenza possibbli. Dan grazzi wkoll għal diversi kollegi li għandna madwar id-diversi pajjiżi Ewropej. ċemplilna fuq 79487838 79487838. Is-sit tagħna www.kenitvella.com jagħtem għas-servizz tiegħek. Tibdaw kollha hawnhekk is-seba' tiġrija s-sitħit mill-kampjonat assikura l-żwiemel tal-klassi bronz fejn għandna binumet l-Best of Morshies ta' Dylan Gatt bit-2 Ikaros Tusk u Jonathan Spiteri bin-numru 3 insibu lil-Desir Ladub u Sean Portelli bl-4 Fakir Hallerid Raymond Xkembri bil-5 Diego Gill Jason Zara bis-6 Design Rib Clint Vassallo bis-7 Too Cool To Care Charlie Camilleri bit-8 Quickspin Paolo Gallia bid-9 debuttant Ġermanista 9 snin Heinz Heino Andrew Farrugia bil-10 Unlike That Wall Ian Gallia u bil-11 $2 Bocage
taħt il-gwida ta' Noel Baldacchino. Tiġrija li hawnhekk Raymond Schkemberg nexxielu jmur qudiem sa mill-bidunet permezz ta' Fakir Hallerid ikun segwit minn Charlie Camilleri u Tukul Tuker u mbagħad fuq naħa ta' ġewwa naraw il-Jason Zara permezz ta' numru 5 Diego Gil u mbagħad wara Diego Gil nsibu wkoll il-Paolo Galia u numru 8 jiġifieri quick spin li qed jipprova wkoll iżomm il-pass ma ta' quddiem b'dawn iż-żwiemel ukoll jinsistu għall-ewwel erba' pożizzjonijiet li jfissru garanzija għal fażi li jmiss ta' dan il-kampjonat tlieta fuq naħa ta' barra wkoll qed jattakka Clint Vassallo b'numru 6 Design Rib kif issa naraw ukoll ir-reazzjoni ta' Dillingard b'numru 1 Best of Morshies kif issa imiss li dawn iż-żwiemel jaqbdu anki l-kurva tal-lemin tagħna l-darba oħra kif ikollna dejjem lil Fakir Hallerid illi rnexxielu jżomm l-ewwel post ikun Fakir Hallerid tila 2 fuq naħa ta' barra nerġgħu naraw il-Design Rib mbagħad fuq naħa ta' ġewwa Charlie Camilleri permezz ta' Tukul Tuker segwit ukoll minn Diego Gil mbagħad ma' Diego Gil nerġgħu nsibu lil Best of Morshies però l-grupp kif tistgħu tosservaw għadu wieħed kompatt ferm ta' dawn il-partiċipanti kollha raggruppati flimkien kif imiss li 400 metru mit-tmiem nerġgħu naraw il-Fakir Hallerid li qed jipprova wkoll jerġa' jżid fil-pass minn Best of Morshies hemm ukoll il-ġiri tajjeb anki fuq il-naħħa ta' barra ta' Clint Vassallo b'Design Rib din id-debba Svediża ta' 10 snin kif induru wkoll minn Fakir Hallerid ukoll jibda l-pass u Andrew Farrugia erba' fuq in-naħa ta' barra bil-Ġermaniż Heinz Heino ikun Heinz Heino imma b'reazzjoni wkoll ta' Best of Morshies u forsi hawnhekk ir-rebħa tkun numru 1 Best of Morshies minn Heinz Heino fit-tielet post Diego Gil u fir-raba' post in-numru 2 Ikaros Tursk. Et fittex xortik, tittanta xortik tixtri xi żiemel mill-Italja, għandna wkoll żwiemel Taljani għal beħ direttament mingħand diversi sidin Taljani, diversi wkoll trainers Taljani illi tawna wkoll l-esklusiva għal beħ ta' żwiemel Taljani tagħhom. Għal aktar informazzjoni ikkuntattjaw lili personalment jew inkella segwu s-sit www.kennetvella.com. Waslet biex tibda wkoll l-aktar tiġrija mistennija f'din il-laqat minn waħda tal-klassi Premier fuq distanza ta' 2640 metru. Fi hawnhekk għandna bin-numru l-akrobat Charlie Camilleri bin-numru 2 għandna lil Vatinus Mas Andrew Farrugia bit-tlieta debuttant Franċiż ta' 10 snin American Jet Darren Grima bl-4 għandna Kid Dutaj Redent Margo bil-5 Tipchip Noel Baldacchino bis-6 and here I am Mario Baldacchino bis-7 Stal Warning Rodney Gad bit-8 Vic Della Ferm Ivan Stivala bid-9 Ugo Dijacot Mario Feneg bl-10 Bandit Dukudu Clint Vassallo u mbagħad għandna wkoll dan huwa debuttant fil-fatt ta' 9 snin bil-11 Sapaju u George Grek u mbagħad wara Sapaju insibu wkoll lil-numru 12 Zonguldak Mark Mifsud bi-13 Queenswood Kirsten Aksisa bl-14 Vic Dubois Gianluca Grek bil-15 Uranus Trepol Chris Cassaro bis-16 Vivoli taħt il-gwida ta' Marvin Kauki. Tiġrija li hawnhekk kellna l-bidu tajjeb fost l-orajna n-numru 7 Stal Warning ta' Rodney Gad li rajni jibda b'saħħtu dan iż-żiemel fit-tieni ħarġa tiegħu biss ġewwa Malta Stal Warning rajni jibda tajjeb fejn nibqgħu naraw ukoll li qed ikollna anki ġiri tajjeb ta' diversi żwiemel fosthom ukoll numru 5 Tipchip ta' Noel Baldacchino anki Vatinus Mas ta' Andrew Farrugia b'dawn iż-żwiemel issa jduru wkoll għal darb'oħra minn qudiemna tiġrija li tidher ukoll li tkun waħda wkoll interessanti ferm għal dawn iż-żwiemel tal-klassi
premjera kif issa dawra mit-tmiem jibdaw koll tella fuq in-naħħa ta' barra anki l-sewi Ivan Stivala permezz ta' numru 8 Vic Della Ferm, ikun Vic Della Ferm li jgħat jattakka wkoll fuq in-naħa ta' barra jinżel fit-tielet post Noel Baldacchino b'tip chip u mbagħad wara tip chip naraw anki l-qana kiddu taj ta' Redent Magro min-naħa ta' wara wkoll jgħat jinqala Marvin Kauki bi-numru 16 Vivoli li qed jaqbel żiemel wieħed wara liħor wieħed jitla' propju bħalissa fis-seba' pożizzjoni Vivoli li rimonta li qiegħed jagħmel dan iż-żiemel hija waħda inkredibbli kważi mill-aħħar pożizzjoni jitla' issa fit-tielet post verament żiemel ta' qawwa kbira naraw ukoll il dan Vivoli jekk kif dejjem l-ewwel pożizzjoni nibqgħu naraw il-stall warning ikun stall warning segwit nejfunata barra minn Noel Baldacchino u numru 5 Tip Chip jonqos biss l-induru issa dritta finali fej stall warning attakkat minn Tip Chip tila wkoll fuq il-naħa ta' barra Charlie Camilleri bi-numru 1 ta' Akrobat b'reazzjoni u rimonta qawwija fl-aħħar metri u rebħa tkun ukoll għal Akrobat l-ewwel rebħa f'Malta minn Tip Chip American Jet u fir-raba' post Vatinus Mas. Għandek bżonn tagħmel kuntatt ma' xi sit, sewwieq, trainer fi Franza, l-Italja, l-Iżvezja jew f'xi pajjiż ieħor Ewropew? Għandek bżonn ukoll forsi takkwista xi ritratt jew xi filmat taż-żiemel tiegħek meta kien għadu jiġri barra minn xtutna? Jew inkella għandek xi diffikultà bid-dokumenti taż-żiemel tiegħek? Nistgħu ngħinuk. Għamel kuntatt magħna u aħna nippruvaw nagħtuk l-assistenza possibbli. Dan grazzi wkoll għal diversi kollegi li għandna madwar id-diversi pajjiżi Ewropej. ċemplilna fuq 79487838 79487838. Is-sit tagħna www.kenidvella.com jagħtem għas-servizz tiegħek. Is-seba' tiġrija, anzi d-disa' tiġrija, s-seba' ħit mill-kampjonat tas-sikura dejjem tal-istess klassi bronz fi hawnhekk għandna binwet il-Quaker Groove Silvio Xkembri bit-tnejn Vals de Banville Joseph Tabone bit-tlieta Joyus taħt il-gwida ta' Noel Baldacchino bl-erba' Bellflower u Tony Tanti bil-5 James Bond Mark Mifsud bis-6 Black is Black Andrew Farrugia bis-7 Sherry Bibi Anthony Zammid bit-8 Try to Catch Me Rodney Gad bid-9 Kalissa Rich Charlie Camilleri bl-10 Dream Victory Jason Zara u bil-11 Danube Debuts taħt il-gwida ta' Kert Saliba. Tiġrija li kif iħobb jagħmel is-soltu ikun Tony Tanti li jipprova jaħsadhom fl-ewwel metri meta din id-darba poġġa quddiem l-numru 4 Bellflower. Hemmhekk Tony permezz ukoll ta' din id-debba ta' 11-il sena qed naraw ukoll jiftaħ dak il-vantaġġ ta' madwar 5 tulijiet fuq il-numru 2 Vals de Banville ta' Joseph Tabone mbagħad wara Joseph jitilgħu aktar żwiemel fosthom qed ninnutaw illi tnejn fuq il-naħa ta' barra fit-tielet pożizzjoni qegħdin nosservaw ukoll żiemel ta' Kert Saliba in-numru 11 Danube Debuts. Dawra mitmim ukoll reazzjoni anki ta' Andrew Farrugia u n-numru 6 Black is Black u mbagħad wara dawn jitla' kemm James Bond ta' Mark Mifsud flimkien ma' Rodney Gatt u Try to Catch Me b'dawn iż-żwiemel issa għadhom kemm daru wkoll il-kurva tal-lemin tagħna u l-vantaġġ li kellha Bellflower tista' tajtaw jisfuma fix-xejn. Tony Tanti hemmhekk qed ikollu jċedi l-ewwel pożizzjoni fost l-oħrajn lil dan iż-żiemel ta' Mark Mifsud, numru 5 James Bond li huwa frisk minn suċċess fl-aħħar ħarġa tiegħu. James Bond ikun fl-ewwel pożizzjoni segwit minn Jason Zara u numru 10 Dreamed Victory mbagħad wara Dreamed Victory nerġgħu naraw ukoll il-Danube Debuts kif dawn iż-żwiemel kull ma jonqoshom huwa biss li jaffrontaw l-aħħar
200 metru l-attakku kol funata barra qed ikun ta' Noel Baldacchino permezz ta' numru 3 Joy Hughes kif issa qed indura l-aħħar ftit metri għat-tmiem fejn naraw dejjem l-ewwel pożizzjoni fidejn James Bond. James Bond li qed ifittex it-tieni rebħa konsekuttiva u f'Malta u rebħa għal James Bond fit-tieni post numru 3 Joy Hughes segwit minn Danube Dabuz u fil-raba post ikolna l-Dreamed Victory. MS Transport ta' Xandaret ta' Dragon Street ħal-Ormi għal servizz ta' trasport. MS Transport. Mobile number 79492549 79492549. Tal-ħadd tal-qblaċar u l-aħħar tiġrija minn u l-aħħar ħit mill-kompetizzjoni assikura għal żwiemel tal-klassi bronz fuq distanza ta' 2140 metru. Hawnhekk għandna binumet l-Irena Palema u Paolo Gallia. U mbagħad insibu wkoll bil-numru 2 il-Trazom Wayne Kutajjar bit-3 Vojud Javron Tony Mallija bl-4 Joe Mama Mario Fenek bil-5 Dinga Dong Kerstin Ġalanze bis-7 Caballo Duval Brio Rodnigat bit-8 Mundus Allan Charlie Camilleri bid-9 Velkorok taħt il-gwida ta' Stephen Garcia u bl-10 Utjan Joy missi wkoll minn Victor Camilleri. Wara l-bidu tajjeb ta' Kerstin Ġalanze b'Dinga Dong dan iżima li qabeż minn Charlie Camilleri u numru 8 Mundus Ellen jkun Mundus Ellen illi qed narawh ukoll fl-ewwel pożizzjoni fejn naraw ukoll iżomm l-ewwel post lil Mundus Ellen però mbagħad nerġgħu naraw ukoll reazzjoni fuq in-naħa ta' barra ta' Rodnigat bin-numru 7 Caballo Duval Brio jkun Rodney li jpoġġi quddiem propju lil dan iż-żiemel Caballo Duval Brio li qed imur quddiem minn Mundus Ellen. Mbagħad fit-tielet pożizzjoni 2 fuq in-naħa ta' barra qed naraw ukoll l-attakk bħalissa tal-żiemel bin-numru 3 Vojud Javron u Tony Mallija. Ikun Tony Mallija li attakka wkoll fit-tielet pożizzjoni mbagħad warajh Paolo Gallia Birena Palema b'dawn iż-żwiemel għadhom kemm qabdu wkoll kurva oħra l-aħħar 4 żwiemel li se jgħaddu għas-semifinali ikunu magħrufa propju minn din il-ħit kif issa narawhom jaqbdu wkoll dritta tal-faċċata b'Caballo Duval Brio jkun dejjem u li jżomm l-ewwel post Rodnigat fl-ewwel pożizzjoni segwi dejjem minn Mundus Ellen u anki Voju Javron Tony Mallija jkompli jimbotta kemm jista' lil Voju Javron 2 funata barra mbagħad fir-raba post Irena Palema u Paolo Gallia kif imiss li dawn iż-żwiemel jippreparaw biex iduru wkoll għall-aħħar 300 metru tagħhom jaf Rodnigat issa konxju li Caballo Duval Brio se jkollu sfida qawwija minn Vojud Javron kif induru wkoll għall-aħħar ftit metri għat-tmiem Caballo Duval Brio qiegħed hawnhekk forsi hemm ftit ta' diffikultà żgħira bejn żewġ żwiemel u dan jagħti ċans lil Vojud Javron biex ikompli jżid il-pass jirbaħ vantaġġ ta' madwar 15 il-tul minn Dinga Dong, Irena Palema u Trazom. B'dawn il-kummenti u b'dawn l-immaġini Kenneth Veller ringrazzakom tal-attenzjoni u jsellmilkom. Equinice effettiv fuq żwiemel li jiġru fuq art tqila u f'temperatura sħuna. Equinice, prodott Ingliż popolari ferm fir-Renju Unit għal żwiemel li jiġru fuq art tqila. Illa inkludit ukoll tiġrija tal-ponijiet fuq distanza ta' 250 metru ħadu sem bin-numru 1 Mysterious Girl Sheldon Gawji bit-3 xenxilla Cristiano Bezzino bil-5 Montego u Mason Bilocca kif qed nesqu wkoll lejn it-tmiem naraw il-xenxila ta' Cristiano Bezzina illi tem l-ewwel minn Montego u Mysterious Girl.